Stħarriġ tal-MHRA wera li fit-tieni kwart tas-sena waslu f'Malta kważi miljun turist, żieda ta' 152,000 turist fuq l-istess tliet xhur tas-sena l-oħra. L-isħarriġ li sar mill-kumpanija Deloitte wera wkoll żieda ta' 483,000 lejl fuq April u Ġunju tas-sena l-oħra. Sab ukoll li n-nefqa tat-turisti laħqet 58 miljun, 17% aktar fuq l-istess kwart tas-sena l-oħra. Qal li dan jindika nefqa b'saħħitha kif kienet fl-ewwel tliet xhur tas-sena. Madankollu ir-rapport ta' livell ta' okkupanza kemm xejn anqas fil-lukandi ta' 4 u 5 stilel. Ma' TVM News id-direttur ta' Deloitte David Delicata qal li kien hemm żieda fl-ammont ta' turisti li jażru li jqogħdu fi stabilimenti turistiċi fosthom lukandi u guest houses. Kien hemm żieda fl-ispejjeż u għalkemm kien hemm żieda fil-rati li qed jiċċarġjaw il-hotels it-turist ma kienx biżżejjed biex jirkupra żieda fl-ispejjeż li qed ikollhom il-lukandiera. F'intervent inqalqal quddiem bosta lukandiera u oħrajn fis-settur, il-President tal-MHRA Tony Sara saħaq fuq il-bżonn ta' assessjar mill-ġdid tal-istrateġiji ekonomiċi ta' Malta biex tiġi assigurata s-sostenibilità tagħhom u ma jikkompromettux l-infrastruttura, l-ambjent u tkabbir ekonomiku ta' Malta. U l-ekonomija għandha bżonn illum tikber iktar fejn tidħol il-manifattura. Fejn jidħol it-turiżmu naħseb li għandna bżonn issa nieħdu pass lura u ngħidu isma' hemm iżejjed lukandi. Is-Sur Sara esprima tħassib dwar it-tkabbir tal-industrija turistika mingħajr infrastruttura adegwata. Qal li dan it-tkabbir jista' jwassal għal ħsara ambjentali u sodod żejta fis-settur tal-ospitalità. Saħaq fuq il-bżonn ta' pjanar baqal u kritika deċiżjonijiet li ttieħdu fil-passat li waslu għal sfidi preżenti. Irrefera għal twissijiet li saru f'rapport 3 snin ilu li kienu konkluda li ma nistgħux nibqgħu nibnu aktar lukandi u kmamar. Madankollu qal li dan ġie injorat. Pella għal bidla biex jiġi assigurat żvilupp sostenibbli. Tam jgħid li mhux aċċettabbli li l-kumpanija ta' trasport Bolt qed tmur kontra l-politika tal-gvern li jirrifjuta applikazzjonijiet ġodda ta' persuni li ġejjin minn pajjiżi terzi u akkuża li qed iġġib lin-nies skjavi.